Id-deċiżjoni tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi li fir-reshuffle tal-bidu tax-xahar ineħħi r-responsabbiltajiet tal-familja minn taħt Dolores Cristina intlaqet ħażin ħafna min-naħa ta' Cristina nnifisha. Talti fil-pubbliku l-Ministru Cristina nnifisha qarret li meta saret taf b'din id-deċiżjoni hija bkiet. U fis-sigħat immedjati ta' wara r-reshuffle minkejja l-kriżi ta' instabilità li sab ma' wiċċu l-Prim Ministru, Cristina ma baqgħetx Malta għal laqgħat tal-Kabinett u tal-Grupp Parlamentari u minflok sifret lejn Londra. Sorsi li tkellmu ma' News jgħidu li r-raġuni ewlenija li għaliha ir-responsabilità tal-familja tneħħiet minn taħt idejn Dolores Cristina kienet li magħha hemm Stephen Spiteri bħala assistent parlamentari. Huwa mifhum li l-Gvern jirċieva qatt ta' elementi dwar Spiteri illi waslu lil Gonzi biex jipprova jagħti sinjal iżda minflok ċaqlaq lil Spiteri ċaqlaq ir-responsabbiltajiet ta' Dolores Cristina. Minant Cristina ir-responsabbiltajiet tal-familja ddew għand Chris Said illi fl-aħħar minn segretarju parlamentari inħatar Ministru. Madankollu din iċ-ċaqliqa minflok solvit il-problemi qed jintqal li ħolqot oħrajn ġodda. Tant li qegħdin qumu mistoqsijiet ġodda dwar kemm kienet għaqlija id-deċiżjoni tal-Prim Ministru li l-qasam tal-familja jkun assenjat lil Chris Said.